Fil-Gazzetta Malta Today ippubblikata ġimgħa wara r-riżultat tal-elezzjoni ġenerali, il-ġurnalist esperjenza Xavier Balzan irrimarka li jrid ikollok il-wiċċ biex tipprova tiftaħar li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex maqsum. Dan b'reazzjoni għal kummenti ta' Bernard Grech li għamel fuq l-istazzjon tar-radju tal-Partit Nazzjonalista ftit minuti qabel il-wasla tal-Papa Franġisku f'Malta, fejn hawnhekk Grech qal li rnexxielu jgħaqqad il-Partit Nazzjonalista. Manuvra li Balzan iddeskrivija bħala notevoli, jekk mhux idjotika. Fl-artiklu bl-isem The Prayer We Need to Be Reciting, Xavier Balzan innota kif Bernard Grech ħareġ fil-beraħ jitkellem għall-ewwel darba wara skiet itarrax mill-Partit Nazzjonalista minn meta tħabbar ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali. Balzan irrimarka li dan sar b'intenzjoni hekk kif il-Partit Nazzjonalista sab ix-xoqqa f'muxta u skeda intervista fi żmien fejn l-attenzjoni tal-pubbliku tkun iffukata fuq iż-żjara tal-Papa f'Malta. Il-ġurnalist veteran innota wkoll kif l-intervista kienet biss telefonata u mhux stedina televiżiva fuq il-medja nazzjonalista fejn fiha Grech għadda messaġġ bażiku biex iżomm sens ta' tama. Però hawnhekk Balzan stqar li jrid ikollok wiċċ biex tgħid li l-Partit Nazzjonalista huwa maqut, b'mod speċjali meta fl-ewwel jum ta' kampanja elettorali ġew irtirati 4 kandidaturi ta' ex-membri parlamentari stabbiliti. Stqarrija li ħalliet impatt fuq l-ammont ta' nies li ħarġu jivvotaw f'distretti li tradizzjonalment ixeqilbu lejn il-Partit Nazzjonalista. Balzan qal li fl-ebda demokrazija parlamentari ma jkun hemm partit li jitlef 3 darbiet u jiddikjara li ser iżomm il-kap tiegħu u jerġa' jittanta xortieħ. Hawnhekk il-ġurnalist qal li l-attitudni tal-Partit Nazzjonalista trid tinbidel. Sostna li s-sentiment ta' arroganza u l-idea li n-naħa l-oħra hija grupp ta' kretini korrotti trid tinqata' darba għal dejjem. Fl-artiklu ntqal li l-Partit Nazzjonalista jirrifjuta li jieħu riskju politiku u hawnhekk għamel referenza għal kwistjoni tal-kannabis u l-mina bejn Malta u Għawdex fejn Bernard Grech kellu pożizzjonijiet konfliġġenti. Balzan qal li din il-ġimgħa wara l-elezzjoni kellu jseħħ dibattitu maġġuri dwar il-futur tal-Partit Nazzjonalista, iżda dan mhuwiex isir. Hawnhekk il-ġurnalist qal li t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista m'għandix tkun f'idejn Grech u l-persuna li jmiss li ser tkun qed taffaċċja l-elezzjonijiet li jmiss mhux ser tkun Bernard Grech.